Il-iktar minn 3 kwarti għaw nistenna biex immur sa' xejra. Eġinar mill-li konna. Dannu l-isfond li viħsaret konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista indirizzata minn 4 sindki ta' lokalitajiet fin-naħat isfel ta' Malta. Is-sindki ta' Raħal Ġdid, il-Fgura, Santa Luċija u l-Ħamrun tkellmu dwar il-problemi li qed jiltaqgħu magħhom ir-residenti tagħhom bis-servizz tal-arriva. Qalu li huma kienu lesti biex jiddiskutu u għadhom lesti li jagħmlu dan, iżda mhux qed isibu kooperazzjoni mill-Arriva, Transport Malta u l-Ministeru tu Ostingat. Is-sindku tal-Fgura Byron Camilleri qal li l-periferija tal-lokalità mhux moqdija sew u li l-passiġġieri mill-Fgura qed jispeċċjaw jagħmlu l-vjaġġi kollha bil-wifqa. Fil-Ħamrun tnaqsu l-posti tal-parkeġġ filwaqt li anke minn din il-lokalità qed tkun diffiċli ħafna biex wieħed jasal l-isptar. Is-sindku Frederick Kutajjar qal li f'Santa Luċija baqgħu b'servizzi regolari wara li fl-ewwel ġranet lanqas kont tara karozza għaddejja. Qal li jispera li issa rotta ġdida li ser idaħlu tibda tieqa' ħdejn il-Poliklinik ta' Raħal Ġdid biex ir-residenti li jkunu jridu jmorru hemm jinqdew sew filwaqt li f'Raħal Ġdid ġieli fil-pjazza qed jifqu 5 karozzi f'daqqa u qed joħolqu problemi bla bżonn għal tal-ħwienet u n-nies li jqogħdu fil-pjazza. Is-sindku Domni Grima qal li ilu jappella lill-awtoritajiet biex il-bus stop tmur Valletta Road iżda ħadd ma jrid jisma'. Aħna nistgħu kollha nomordu b'moħħna. Totalment b'moħħna. Mill-5 ta' filgħodu sa 11 ta' billej il-kozzi ma jifqux hawn. Toħroġ fil-bitħa wkoll tismagħhom dak il-vibrations. Titla' fuq l-istess. Il-ħmiġ tan-nies u l-ajjatu l-istorbju li ħalluli fuq il-bank it-tarġa tiegħi. Bil-fridges u cookers. Kif se nħottu l-affarijiet fi xogħol. Jien lesta li nitla fuq il-bankina bit-trak and I don't care. Jiġri li jrid. Jiġi jarrestani għamel li jrid. Aħna għandna l-permessi mħallsin u kollox imħallna. F'din il-lokalità għalkemm jgħaddu 66 xarabank fis-sija, in-nies xorta qed jispiċċaw jistennew għal ħinijiet twal. Min-naħa tiegħu, il-kelliem laburista tal-Kunsilli Stefan Bontempo qal li pajjiżna nefaq 3/4 miljun euro f'konsulenzja riforma permezz ta' direct orders anke lill-kandidati nazzjonalisti.